Preview. Preview. Buonasera, buonasera, buonasera. Mid-Zone episodju 153 Inter wieħed Juventus xejn. U fil-fema f'ira u umli tiegħi illum għamilna pass importanti għal triq lejn it-tinistilla. Rebħa li kellna bżonn għal ħafna raġunijiet li ħanitkellmu fuqhom. Biss kienet importanti li nirbħu logħba illi jien oriġinarjament sart li se tispiċċa fejn b'xejn. U għalkemm spiċċat dak l-iskor il-logħba, jiena nħoss li konna superjuri llum għal Juventus. Parentesi żgħira nfakrukom li qegħdin f'xandira diretta, min irid jibgħat il-kummenti tiegħu jista' jibgħathom, inkunu ċivili, inkunu bħan nies. Dina enfasi li ħanamel bħas-soltu għax inkella nħassru l-kummenti u nibbenjaw in-nies u mbagħad il-kummenti naqrawhom fit-tieni parti meta nidħlu flimkien jiena u Mark li bħalissa qiegħed standby biex jidħol warajja. Mela, kif mistenni, daw nitkellmu fuq il-logħba illi bdejna full team illum, daħlu lura Barella, Di Marco u Çalhanoğlu li kien surmas nofs il-ground u naħseb kien l-isbaħ rigal illi seta jieħu hekk kif nhar il-tlieta li ġejja laqt 30 sena awguri minn qalbna ċala u Nodinoj lejra ta' Milano għakan Çalhanoğlu u l-min tilfek inħallu hemm jikrepa 8 punti warajna. Biss illum żewġ plejers li laqtuni kienu żewġ plejers laqtuni llum Mkhitaryan li kellu logħba ta' kwantità u kwalità. U anki ukoll Pavard li llum wera għalfejn huwa dak id-difensur kampjun tad-dinja li jagħmel id-differenza. Nowil Tabone lingwaġġ. Hekk jogħġbok. Jiġifieri, kellna fejn niskurjaw iktar, imma fit-tieni taqsima ħallejna kansijiet illi setgħu kienu fundamentali biex niskurjaw it-tnejn b'xejn u nagħlqu l-logħba. Mhux li ġew ukoll ngħidu li d-darba x-xorti naħqitilna il għaliex Thuram f'kolazzjoni li minnu tratti ukoll skurja għamel autogol ftit minuti wara li fuq anki waħda minn ħafna ċezz li għandi ċertu haters tal-Inter għalulna tratti aqwa minn Acerbi. Nisimgħu minni joqgħdu kwieti. Għad kull meta tiftħu ħalqkom qed iddaħqu nisbikom. Jiġifieri. Mill-bqija fuq Thuram parentesejra Thuram li anzi ħanajdax qed nara xi messaġġi fuq Thuram mbagħad nitkellmu fit-tieni parti tagħhom. Kesni wkoll ġab ġis-sejfs tajbin illum. Ukoll ukoll swew ħallew l-iskor baxx u bes kollox ma kollox ifhimni wirja sodisfaċenti, wirja li baxxiet lilna bħala supporters tal-Inter. Grazzi ragazzi minn qalbi għaliex illum ridna din ir-rebħa
U l-iktar li rrid nirrebħa jien bħala Antonello supporter tal-Inter huwa li issa għandna 4 punti vantaġġ fuq il-Juventus. Ma rridux ninsew li dalwaqt ħareġa tibda ċ-Champions League, kompetizzjoni illi qed nemmen ħafna fiha dis-sena u nibqa' nemmen ħafna fiha dis-sena issa iżjed u iżjed l-arbaħna lil dawn. Jiġifieri u għall-inqas jista' jagħmel naqra turnover bejn il-logħbiet li jmiss avolja logħba. Għalissa l-Atletico nħalluhom naqra fil-ġenb. Nhar is-Sibt għandna logħba diffiċilissima Roma kontra Roma il-lider illi taħt De Rossi qed jirkupraw. Saqajna mal-art u nibqgħu mixjin f'din it-triq li mixjin. Għaliex hekk biss nistgħu nilħqu l-objettivi tagħna. Hekk biss. Bir-rebħ. Wieħed b'xejn ma jimpurtax. L-aqwa li tiġi r-rebħa. Jiena dik li interessani. Issa kif tiġi ma jinteressani. Jien l-aqwa li nirbaħ. Voldiri, qabel ma ngħaddi l-linja lil Mark, kumment żgħir lill-coach tal-Juventus, Massimiliano Allegri, parla, inti tparla mal-ġurnalisti sur Allegri. U aħna nparlaw where it counts, fil-ground. Kompli parla mal-ġurnalisti, kompli għajjat pulizija u ħallelin, Sinner Djokovic, anzi ħantik oħra jiena jekk trid, Verstappen u Norris, kompli parla. Imma l-ground illum sur Allegri naħseb li wera who is boss. Fl-Italja, ovvjament tiqra twila, ma naħseb li llum ir-risposta bdejt toħodha int u sieħbek dak il-ħaġa kera ta' Zazzaroni. Naħseb bħalissa qiegħed bidmuħ f'għajnejh inewwaħ u jara dawk l-indannati ta' Sky Calcio Club ta' sieħ Bukaressa. Mela, jiena issa ħnaqfaw, ħanaraw naqx għandu xi jgħid Mark, narakom fit-tieni parti tal-programm meta qegħdin naraw id-diversi messaġġi li qegħdin deħlin. Komplu kellmuna, komplu jgħidulna x'taħsbu bħan-nies b'mod ċivili u fit-tieni parti tal-programm waqt id-diskussjoni ħanħolqu jiena u Mark ukoll x'ikunu nistgħu nwiġbukom. Mark, fidejk! Mela l-lejla tajba u biex inkompli fuq li qal Antonello wara it-telfa prattikament jekk l-għet jiena dejjem qed fil-programmi preċedenti u dejjem kont nemmen f'dak li kien qal Allegri li aħna qatt m'għandniex it-tim tal-lig. Jiġifieri aħna inqabbel Juventus bħal tifel li qed jikber u llum lab kontra l-iktar raġel b'saħħtu. Il-telfa ta' Webshej forsi tista' tkun qarrieqa għax ifhimni diskors ta' kien ikbar li ma kienx għal miraklu ta' Szczesny u ta' min jinżal kappell lil Bremer li lil Lautaro ġabu 0 ħanuża l-kliem li kien juża il-coach tal-Inter stess għal Mourinho nirreferi. Ovvjament, meta titlef tikkonċedi it-telfa u tagħmilha lir-rebbieħa u jiena ħaġa ħanejt ma tajniex xut fil-lasta prattikament f'9 minuta. Però kieku Vlahovic ma kienx nervuż u kien moħħu hemm seta' jiftaħ l-iskor minkejja pan sostni li l-Inter kien ħaqhom jirbħu meritatament u jiena nemmen li l-Inter jien ma nara lill-Inter u iktar ma narax lin-Napoli. Ġifieri dawk stuzzikanti għalija ħafna dak it-tim. Sewwa mhux ħaninfex magħkom għan-Napolitani ma mhux kif għamiltu lid-direttur ħatamlu lili, ġifieri u d-direttur magħkom Kajman, jiena magħkom m'iniex Kajman man-Napolitani, ġifieri ngħidha derenden di.
Però biex ma nisvijax l-argument minn fuq il-logħba jew taħsbu li qed nipprova naħrab minn xi telfa jew hekk. Jiena nemmen fermament li il-futur tal-Juventus huwa futur sabiħ jekk jibqgħu jibnu fuq din il-bażi. Nista' nagħmel paraguni ma kif kienu l-Inter il-flower seasons ta' Conte. Nista' nagħmel jew nara ċertu paralleli fil-Juventus għax ħafna jgħidu li season ta' Denneri veru kienu orribli, imma f'dak is-season orribli kont nara spunti fih, kont ngħidilhom il ta' madwar aħna lat nirbħu li ċertu teams kbar. Fis-staġun ġejjin ħa nirbħu sa veru tgħidu li llum ma rbaħtux, imma qed nara spunti f'dan l-istaġun li qed iġaluni naħseb hekk. Tinsewx, l-Inter huwa l-iktar tim jekk min issejżba se jkorreġini Antonello li once jagħmel l-attata jien jidilli fil-kampjonat Taljan. Jiġifieri il-Juventus kienu għaddew minn dik il-problema f'dawk iċ-ċiklu jew f'dak id-deċenju għax disa leagues u mbagħad xorta għadna ġiex trofej fis-season ta' wara. Ġifieri kull entità, kull organizzazzjoni wara li tagħmel ċiklu rebbieħ, ovvjament mbagħad għandek id-downfall u wara d-downfall the only way is up. Ma nistax teqpa' nieżel taffer il-qiegħ. Jiġifieri il-Juventus jiena nemmen li l-qiegħ li kellhom imissu mis-sewħ issa jibdew tilin l-iskaluni. Issa meta ħatibda tirbaħ suġġettiva ħafna, imma li jagħtini l-kuraġġ u li hemm ammont ta' żgħażagħ illi kemm fit-tim tal-lum. U issa nitkellem anke fuq xi players li kif ukoll li qegħdin mislu fejn li jistgħu jkunu il-pern li ngawdu minnhom għal snin li ġejjin. Jiġifieri u waqt l-Inter ikunu bdew qegħdin jixxieħu. Ġratilhom l-Inter wara trebil. Jiġifieri ġratilhom il-Milan tiġri kull tim di. Issa fuq din logħba jiena għalija Szczesny u Bremer kienu l-aqwa żewġ players seba' u Danilo minkejja għala karta safra għall-logħba kontra l-Udinese ħajkun sospiż u 6 u rigward Danilo għalija hija logħba ta' inkoraġġjament illi kellu safra u xorta baqa' jilgħab kif kienet jilgħab qisu ma ġara xejn. Għalkemm jien għandi naqra question mark fuq is-safra ma rridx nidħol ġo polemiċi arbitrali għax all in all ma tantx rajt xi affarijiet ta' barra minn hawn l-atta referi. Gatti kont naf li huwa forsi l-iktar tkun difettuża. L-autogo, veru għamel l-autogo, ġik telfa staġjonali, ċaġan komin mal-ewwel telfa li Gatti għamel autogo, però li kieku m'għamilx autogo kien ħajskurjatura ġifieri ma tantx qed nara xi issue dwarha di. Sostituit minn Aleksandru mhux ħanti vot. Issa f'nofs il-ground, Cambiaso 5.5 ma tax dawk il-crosses tas-soltu sostituit minn Miretti bla vot. McKennie u 6 McKennie fl-ewwel half għamel moviment bil-ballun verament li laqatni sostituit minn Carlos Alcaraz li kien id-debut, forsi kien l-iktar debut diffiċli seta' ikollu dal-plejer li issa rridu niskopru huwa Arġentin ta' 20 sena ex-plejer ta' Racing tal-Arġentina u Southampton fl-Ingilterra. Għandna daw il-5 xhur biex niskopru minnu, però jidher li minn anke milli staqsejt nies li jsegwu anke l-futbol Ingliż ħafna iktar minni u minn li rajt fuq il-filmati tal-medja soċjali ma jidhirx li huwa plejer ħażin. Locatelli il-ġeometrija tiegħu żgur għenitna f'nofs il-ground tieħ 6 Rabiot 5.5 forsi Rabiot ma kienx lajja l-logħba tifhem li kien ġej minn wara injury. Kostic li naħseb meta jara l-flok tal-Inter jqum u 6 u hija ma kienx kien inċisiv li sostitwixxi l-Kostic 5.5. Vlahovic il-logħba ħassallhom, però żewġ plejers iddiżappuntawni llum kienu
kemm Vlahovic u kemm Lautaro, ġifieri l-iktar tnej li kien hemm il-vibe fuqhom, l-iktar tnej li kienu diżappuntanti. Jildiet lilhom intilef xi ftit jowis, ma kienx hemm dak id-dribbling tas-soltu, 5 sostitwit minn Chiesa li ritorna u der nqabbalhom f'saqa kemm kien bot mill-assa l-intih 6. Illa Allegra għandi 5 mhux għax prattikament bil-logħba li tal-lum tilef il-lig għax l-Juventus neqpa' sostni meta tikkompara l-ġixtimiet għadna ma nistgħux nirbħu lik hekk, ma narawx kbir. Ħanti 5 iktar għal-wirja difensiva għax wara 20 minuta naqgħu ġo fina nirringrazzjaw l-għajnix il-gow, meta issa tjajna xi ftit ġieli il-gow. L-Inter oġbuni ħafna Pavard u Çalhanoğlu li jaħseb il-supporters Milanisti jikdmu il-minkep ta' idejhom. Issa, jiena ħaġa ħanejt, jiena xorta aqasek ikollu kien hemm riżultat pożittiv, xorta ma kontx ħankun konvint li il-Juventus kieku kienu ħerbħu lik. U ħanejt xi ħaġa, il-Juventus għad baqalhom ammont tal-lob konsiderevoli away, nitkellem ma dawk ta' misba ta' dal-Vesuvju, qed nitkellem għal Roma, ġifieri qatt baqa' il-lob jibes away. L-Inter dawk prattikament ħelsuhom l-aħħar logħba tagħhom hija nhar il-Sibt ma' Roma. Mbagħad għandhom id-darbi, ma' d-darbi xorta ġo darhom ma jkun. Prattikament jiena li kelli ngħid fuq din logħba qedtu issa l-aħħar ġiex logħbiet il-Milan rasqu iktar viċin tagħna, jien iktar moħħni fil-Milan għax l-Inter naqpa' nsostni li huma biss jistgħu jitilfu kemm qabel u issa iktar minn qatt qabel li għandhom il-matematika f'idejhom. L-importanti li fuq il-Milan naqbgħu niġġieldu għajn għal għajn u sinna b'sinna magħhom mhux qed ngħid jekk jiġifieri biħdura imma għax fermament nemmen illi mal-Milan nistgħu nġaxquha, mal-Inter qatt ma stajna nġaxquha, ma mal-Milan iwa. Ma narax li hemm xi divarju esaġerat minna l-Milan. Il-Milan xi ħaġa li laqtitni u li huwa tagħhom li rrid ngħid u li mindu daħal Ibrahimovic xi ftit jowis psikoloġikament tiebu. Jiena li kelli ngħid nagħti qedtu bla kantonieri u min irid minn tan-Napoli jew tal-Milan irid jaffaċċjani fuq li qed m'għandix problemi. U nagħmlu waqfa għar-reklami, ħalli mbagħad nitlu jiena u Antonello niddiskutu l-logħba flimkien. Partitarji ta' Napoli, partitarji tal-Arġentina, dilettanti tal-futbol in ġenerali, issimgħu sew, Game Breaker ser iġib statwa unika ta' Diego Armando Maradona, LP Bede Oro. Din l-istatwa, magħmula mill-ħadid u tad-dimensjonijiet 1:10, ser tkun disponibbli mill-aħħar ta' frar fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa Santa Venera għal prezz ta' €185. Għal daqstant, jekk tixtieq li jkollok din l-istatwa unika ta' wieħed mill-aqwa plejers li qatrat il-logħba tal-futbol, fittex ibbukja il-kopja tiegħek ta' din l-istatwa ta' Diego Armando Maradona biex ma toħroġx iddiżappuntat. Game Breaker, l-aqwa l-logħb tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El Catalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza,
pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Catalan, il-ristorant għalik. 997. Mela, meħba l t-tini parti tal-program Mixzone fejn jiena u Mark edin niddiskutu l-logħba bejn Inter u Juventus, logħba li l-Inter irbaħna bl-iskor ta' wieħed b'xejn. Qabel xejn, grazzi tal-ħafna messaġġi numerużi illi battulna u nħallu wiġbukom dal-waqt. Mark, ħaġa li forsi nnotajt hija il-mod kif bdejtu tilabu park di basse. Normali, jew. Ma li għagri fil-fat semmejta jena. Le, fil-fatt ħadd xi ftit not ukoll mill-kummenti li qed inti matul l-intervent tiegħek Voldiri li l-futur huwa tagħkom naqbel. Li però huwa ħanwieġeb il-Ales Rick. Fimni, il-fatti huma fatti u vera, m'għandix players li għandhom it-sena l-Inter imma fimni. Ħanitkellmu kemm se jgħalqu dis-sena, għandek il-Laċerbi ħajjala 36, Darmian u Mkhitaryan 35. Daw b'xi mod irridu nirreplacejawhom minkejja il-fatt illi il-financial fair play tal-UEFA qiegħda għajnejna fuqna flok qiegħda fuq eżempju l-Manchester City u l-Paris Saint-Germain. Voldiri rridu ngħidu kollox. Jiġifieri, Voldiri fuq dik Mark għandek jista' kollok raġun. Okju għal Milan għax issa daw b'Conte sejtuna ħartaj. Fimni, ta' Conte għadha ma ħarġitx uffiċjali. Uffiċjali, imma fimni, u l-favorit. Però jien l-ewwel wieħed ngħid pubblikament li ma nixtieqx il-Conte lura mal-Juventus. La telaq bil-banda ta' Andrej, ma rridx nies li jerġgħu jiġu bil-banda ta' Andrej. Le, fimni, jiena fimni, sakemm inżaghi bħal xpittazzi, nżagħtu tal-awita ngħidu hekk. Voldiri, ma insomma, jista' jkun Conte kellu raġun bil-mod kif telaq, li biex tirbaħ trid tibqa' tonfoq. Imma fuq hekk ukoll sissa xirridu ngħidu kollox. Merkato ta' zero u budget, nirringrazzjaw l-Alla l-għanna l-Marotta il għaliex ifimni. Bis-saħħa tat-tim li ramaw Marotta awżilja u budget li qed jiġu riżultati bħal maġġi llum. Mark nibdew naqraw xi ftit messaġġi naħseb l-aħjar le. Mela, għandna ħafna x'naqraw. Rudi Kuxkieri x'logħba b'mentalità rebbieħa prepara Inzaghi, grande Inter, laqwa żewġ individwi kienu Çalhanoğlu u Pavard. Diversi nies fosthom Joseph Birgato Noel Tabone, naħseb li diġà semmejta inti, bdew jgħidulna li Fesni jagħmel logħba kbira u li naqbel magħha. Tajdilna fuq Fesni. Ifimni, jiena fuq Szczesny dejjem neqpa' ngħid li Szczesny huwa gowler kbir. Jagħmel il-mirakli, imma mbagħad ma jiġu logħbiet li jagħmellek dik iċ-ċuċata. I mean, Szczesny wara kollox Buffon kien irrekomandah mal-Juventus, però fejn jidħol ir-repart tal-goalkeepers il-Juventus għandek il-Perin biex ma jgħidlekx personalment jogħġobni iktar minn Szczesny, imma Kemm il-darba tkellimni ja Mardi, Perin moħlijed bil-qiegħda magħkom. imma ma narid jeqpa'. Eżatt, sinja li kien komdu jagħmilha ta' numru 12. Nsellem ukoll il-President tal-Inter Club Malta, Marcel Merġieqa, illi hu wieħed mill-sponsors ta' din il-paġna li qed isegwina wkoll. Grazzi tal-fiduċja li sew inti u sew sħabek l-oħra l-sponsors tur f'din il-paġna. Ma naqbilx ma' Salvatore Muscat fejn qed jgħidilna Thuram deludenti. Salvatore, Thuram kien deċiżiv illum. Kien deċiżiv fl-ewwel derby u kien deċiżiv ma' Roma. Tliet lobiet importanti. Voldiri, all right, forsi ma' xejn iktar, ma' mill-iktar ħaġa li tot ipprovoka l-gowl. Ma naqbil assolutament miegħek fejn li Thuram kien deludenti.
qed jinxwiered. Ta' Barella rajtu ġewwa Antonello taf li anki jielux, però anki dak il-ballu li tilfu l-Juventus kienx Gatti stess li mar biftit barra Mark. Skuża, x'qed nara naqa' xi kummenti x'qed jgħidu il-coaches u xi plejers ta' ġixtimijiet. Terġa' repeti l-aħħar kliem jekk jogħġbok. Il-ballun li tliftu fl-aħħar, dak ukoll kważi ġewwa, kważi laqat il-lasta. Gatti. Ejja ma fl-ebda ħin il-għalma ta' t-xut fil-10 minuta nseb l-ikbar diżappunti. Edwin Buġeja, Sommer qed seta' baqa' d-darġa għal wieħed fil-logħba sħiħa. Sommer li naħseb din is-sena qed ikompli juri li huwa wieħed mhux l-aqwa goalkeeper tal-Ewropa. Iżjed, Benjamin of the match Martina Bonnici, minn qed jgħid Çalhanoğlu. Jiena naqbel perfettament mal-kumment li għadda Stefan Karwana, però li it-tiġrija sal-barkun, Stefan issa il-fatt li nara vantaġġ fuqhom dik tista' tgħallem. It-tiġrija veru sal-barkun imma. Irid nara issa l-Juventus għandhom tliet lobijiet illi fil-verità għandhom biex jirbħuhom, imma issa rridu naraw kif ħataħdem psikoloġikament it-telfa u l-lejla wkoll. Eżatt. U trid tara s-sejġri terġa' tibda Champions League jew ukoll. Imma dik problema tagħkom mhux tagħna. Ovvja, mhix ngħid problema. Aħna xorta bil-logħba fil-ġimgħa nebgħu minn barra mal-Lazio meta għandna. Le, jiena m'iniex qed dik hija problema, anzi. Tagħkom suppost dis-sena. Anzi taf kif qed naħseb, taf kif naħseb Mark. Taf kif naħseb sew Mark. Jiena Għalkemm jien għandi tim ġo moħħi li jista' jirbaħ il-Champions League. Għalkemm Champions League bejn erba' qiegħda, Real, Bayern. Dawk jiena nemmen personali. Jiġifieri, issa Ronald Sadni, rebħa importantissima nispera li tkisser il-moral tal-Juventus ta' Arnautovic u mallum ma nistgħux inwaħħlu f'Arnautovic Ronald. Ix-xogħol li kellu ġabu Szczesny u ejja issa llum nkunu fair ma' Arnautovic ma naqbilx miegħek xejn. Peter Bartolon sellim lek Peter u qed noħu qed nara messaġġ tiegħek ukoll illum. Proset Marko ġenwin, pero bħal Bremer li ġob 0 lill-Lautaro l-istess għamela ċerbi lill-Vlahovic. Wetta wkoll jiena, fil-fatt tetta wkoll. Fil-fatt qed jaqbel miegħek Peter, għaċerbi mdorri jiġi players 0, Vlahovic, Haaland, Giroud, nibdew nsabu naħseb għandna sada, kumment li jaqbel miegħu wkoll Stefan Karwana. Antonello, ekku dik il-kelma l-futur għadu ġej, Mark, ekk jibqaw jibnu fuq li jem minn hawn żmien ieħor nerġgħu niġu fejn jixirqilna. Jiena hekk nemmen, ovvjament, ma six ħanejlek fit-225 jew fit-226 għax di Brady x'imkien għal kumment. Għalissa rridu naraw għax issa forsi tiżid xi naqra l-pressure li żmien bla rep. Imma kif qed, da ma sax meta inti ġej minn ċiklu ta' rep, ovvja ħatmu l-isfel, issa tinżel l-isfel ma sax paniżel, nasab is-sena l-oħra mis-sejnieh il-qiegħ. Issa jekk npow u li tgħin il-kuraġġ taf min Ġuntoli. Ġuntoli jaf x'inhu jagħmel. U miegħu hemm persuna illi Marotta rridu mal-Inter u qatt ma rid imur mal-Inter u baqa' u llum kien magħna jmin. Mat-tim tagħna mad-diriġenti ġo San Siro, għet nirreferi għal Cherubini. Fimni, Ġuntoli jaf x'inhu jagħmel Mark. Kull plejer li nidħlu għali ħana titlu għali ħidkom. Imma mhux dik, Ġuntoli tiġib li l-memori ħafna żgħar ta' meta Moġġi kien ikunu ħafna bla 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 fil-medja, ma kien iġiblek plejer li qastaf bih. Apparti, eżattament, apparti li. Apparti dik li qed tgħid inti. Apparti mill-merkat Għalxinna l-titlu għaju sabranma samamna la għarri xolna. Dik kienet laxqa tiegħi li neħduh mant il-Napli. Ġifieri il-Napli rebbaħhom Juventin. Tajjeb. Smani, parentesi żgħira li qed insemmu lin-Napoli, forsi jew xi parti ta' Napli li lejla qed jismana. Minna stedina lin-Napoli Club għall-programm tal-ħamis li ġej. Bottaw risposta, għadna tistennew risposta, forsi jew xi ħadd minn supporters ta' Napoli illi qiegħed jisma' dan il-messaġġ. Għadba tal-Maġġarri. Nieħdu pjaċir jekk jaċċettaw l-istedina li għamilnilu, anke biex ukoll intuhom id-dritt ta' tweġiba wara l-burdell li nqala fl-aħħar tas-sena. Iżjed messaġġi.
Joseph Brigati qabel miegħek Mark. Juventus għandhom talent żagħżugħ li ħadd mill-avversarji ma kien kapaċi jitella. U by the way, qed insemmu talent żagħżugħ. Il-next gen. Il-Juventus illum in-next gen kienu jekk minn sejr żball għax ovvjament ma rajtx il-logħba tan-next gen, ma kellix ħin, il-logħba tal-Hibs rajt. Kienu minn taħt u rebħulhom 3-2 lill-Ancona illum. U next gen qegħdin naqam dajfa fis-sens li ħafna players qegħdin mal-kbar. Xi ħaġa pożittiva ħafna fis-kamp taż-żgħażagħ tal-Juventus u bħali minn għandu l-età tiegħi ġibilhom ħafna nostalġija hija li Alfonso Montero, it-tifel ta' Paolo Montero, jidher li miexi fuq il-passi ta' missieru. Fingers crossed. Ikonna dak id-difensur. Fendi fil-ma sensek se jkun xi salba x'qalu. Ifimni, ma xorta kien difensur tajjeb, issa ma nafx ekku salvaġġ bħalu jew le. U missiru jilab coach mal-Juventus ukoll. Ekku l-coach tal-Juve Primavera. Tal-under, eżatt, tal-Primavera. Chris ċantar, prestazzjoni superjuri, kemm ħlejna ċansijiet. Salvatore Muscat qed jaqbel miegħi illi l-Inter ġejjin Roma, Milan u Atalanta speċjalment li qegħdin top, speċjalment home, 4 punti vantaġġ għadu kmini. Le naqbel Salvatore, ma nistgħu niġġestixxu ftit l-affarijiet. Sebba fil-verità. Mela, Joseph Magri għadu qed isemmi l-argument ta' 800 miljun meta safejna fina d-dejn u 400, issa il-punt. Joseph għala punt tajjeb, jiena wkoll saqsejtu lil innifsi fuq kif ix-Xalke waslu fil-punt tal-falliment meta għandhom 165 miljun euro dejn. Il-Xalke kollhom probabbilment ħajġu relegati miż-Zweite Bundesliga li tiġi Second Division Ġermaniża għat-tielet u jekk ifallu jridu jibdew mill-Amichers. Kif kien ġralhom biex jifhmuni s-supporters Taljani il-Fiorentina bil-Malti. Eżattament. Dak it-tim li verament iħobbna wkoll. Dita 800 euro dejn ma nafx minn fejn ġaba x'jinsa fejna fin 400. U għaddejn. Mela, qed jenxwieħeb taħseb li Zelenski jkun ma' Antonello Marotta jidher l-lum ta' xifem illi Zelenski huwa tal-Inter li eventualment se jiswina bħalma se jiswina wkoll Taremi illi Taremi illi firmajna wkoll u kważi wasalna biex niffirmaw għal Ġunju. Mela l-messaġġi naħseb li rajnihom issa going forward Mark inti għadek issa tibda tħares warajk. Jiena nammetti li issa qed inħares il-qudiem. Jiġifieri u mhux qed inħares lejn 10 ta' frar. Issa it's-a-matter of when ħadirbu illi. Imma nammetti li iktar qed inħares bħalissa lejn 20 ta' frar. Jiena. Issa rridu niġġieldu biex niġu mal-ewwel erba' kif Le mal-ewwel erba' tiġu żgur Mark. Ismani, Juve, Inter u Milan se jiġu żgur mal-ewwel erba'. Personalment la qed nitkellmu fuqha. Ma naqdar nieħu l-suġġett, nixtieq li jiġu l-Bologna raba, u nixtieq li jiġu l-Bologna raba ħabba dawk in-nies li jridu s-Super League. Illum isni qed fit-tawel noħloq il-polemiċi, imma issa mbagħad fuq dik nitkellmu forsi waqt xi programm futur ta' botta u risposta Joseph illi jinsellimlu wkoll grazzi tal-videos sewja u tal-kol sewi li qed tagħmel fuq il-paġna tagħna, Joseph illi wkoll se jkun wieħed mill-mistiednin nhar il-ħamis tal-programm botta u risposta, issa, evoldi, però nemmen li xorta tħobb biex tiġu t-tieni. Mark. Dik hija suġġettiva, jiena nemmen li għalkemm l-organiku tal-Milan jista' jkunu aħjar minn tagħna ukoll, ġifieri, u anke tan-Napli u aħjar minn tagħna wkoll. U da mhux qed ngħid jekk bħala Allegri, imma insa Napli għax qegħdin il-bot. Imma xorta neqpa nemmen li qegħdin ras imbras mal-Milan. Li intom qegħdin ras imbras mal-Milan naqbel miegħek imma Napli fibni 18 punt hemm bejnietkom għandhom xorti jekk jiġu r-raba dis-sena. Voldi qed nikkwota l-klassifika hawnhekk. Iktar naħseb l-Atalanta. Intom mal-Atalanta home jew away miskom? Issa. Mal-Atalanta home imiss issa. L-Atalanta l-lum għamlu rebħa importanti fuq il-Lazio. Ifimni, Atalanta, Bologna, Roma, Napoli, xorta huma timijiet li jistgħu telfu l-punti,
f'din il-ġlieda Missa kif idejkom li tmexxu l-logħbu. ma sfidejna naqbel miegħek perfettament, biss kull logħba trid tintlab. Volliri, issa jekk nibqu sejrin Jiena xi ħaġa kull Atalanta permetti sekondhom kunu 7 punti fuq kulħadd u mbagħad tifhem. jien xi ħaġa li ngħid u ma rridx intawwal fuq Allegri. Allegri l-ċiklu mal-Juventus forsi kellu nqas oppożizzjoni fl-Italja u kellu ħafna iktar plejers sajbin milli għandu issa. Però xi ħaġa li laqtitni f'Allegri f'dan it-tieni ċiklu u nerġa' ngħid is-sena l-oħra ma tantx tista' tikkunsidrah. Però qed nieħdu paċenzja, qed ninnaqtaw dak il-frott u xorta qed jaħdem biż-żgħażagħ li għandu. Għax tagħmilek, jien nixtieq nara coaches bħal Guardiola jew bħal Mourinho, ittihom tim prattikament ħafna minnhom żgħażagħ kif għandna aħna. Fimni, Mourinho ma jittiklu tiegħu fil-klabs nemmel l-tfitta. Jiena lija bħal kemm il-darba Mourinho issa wasa u naħseb li fejtlu klabs spiċċa żmienu bir-rispett kollu lejh. U nemmen li jekk irid hemm bankina qed tistennih f'Ġunju li hija l-bankina nisperaw tal-Ingilterra, ħanejdu hekk. Guardiola fimni, punt interessanti li għadin bis-seqef smani. Mal-Barcellona Guardiola Messi 22. Orret kienu ġa ilhom Ma Messi ju. Aħna m'għandniex Messi fit-tim. Xavi, lex, Xavi l-għet, Iniesta għet kien kellu xi players żgħar u kolli anki beda jiżviluppa kemm issa Guardiola fimni bil-Manchester City il-flus li għandhom, il-UEFA taqbes għalihom, eċetera, eċetera. U jien fuq hekk qed ma nimmaġinax il-Conte mal-Juventus. Infatti, naħseb mhux se jagħmel żball imma Guardiola kellu players promettenti illi fil-fema tiegħi tilfu, qed nirreferi għal coach. Jien il-qoddim coach wieħed nixtieq nerġa' nara mal-Juventus wieħed. Dak li kien magħna fis-Serja B. 100%. 100%. Dak ħaqqu ikun hemm u jirbaħ l-unur maġġuri. Naraħ hemmhekk jien għal Deschamps. Jiena dak niqpa' nafulu sakemm inkun fis-sodda tal-mewt. Illi qabad il-vapur qed jereq u ġej. U jiena tagħmel Deschamps li baqa' Deschamps sena oħra dak il tal-owejt ma konniex naħdu aħna. Kontu teħdu intom fil-fema f'ira u Flow-weight kien diffiċli poliks. Ukoll għandu ċertu parallizmu ma' żmien it-tliet ngħixu llum. Għadda huma ċikli. Kull organizzazzjoni Għara kemm xifna punti f'daqqa. ċikli. Għara kemm nifna punti f'daqqa u r-Roma ġew magħna voldiri. Imma xorta. Ukoll. Mela jekk inti għandek xi ħaġa ħaġa żżid Mark fuq din logħba. Da prattikament. Mela, minnaħa tagħna naħseb illi nistgħu nibdew naħsbu biex nagħmlu winding up aħna wkoll, mhux qabel ma nirringrazzja lill-sponsors tagħna li huma il-Katalan, Game Breaker, Spaces u The Barber Room inħeġġukom tużaw is-servizzi sew ta' dawn l-istabbilimenti kif ukoll tal-istabbilimenti l-oħra illi jirriklamaw fil-programmi tagħna għaliex indirettament tkunu qegħdin tgħinu lilna inkomplu nikbru. Infakrukom ukoll jew naħseb tista' tfakkarhom inti Mark. Si oħra jkun hemm jew inqas minn si oħra suq ikun hemm din il-programm tal-lejla fuq il-YouTube channel tagħkom li stil ngħidilkom segwuh għax ngħid għalija l-ewwel wieħed pubblikament ngħid illi kważi iktar nsegwi il-YouTube milli nsegwi il-Facebook. Esattament, u anke jkun hemm xi video li titilfu live tkunu tistgħu wkoll taraw. Ġieli nkun irid noqgħod nevalwa ċertu affarijiet ukoll. Taraw film, voldieri, kontenut li kważi konna kuljum. Mela qed nara Julian Grishti is watching hawnhekk. Għandu ġislumijiet bħal Julian Grishti l-lejla. Iva, Julian Grishti l-lum fiċ-ċattana kienu vera nkazzata għada Julian se jkun magħkom ukoll flimkien ma' Kurt Kembri u Karim Elebraxi fit-8 sal-programm li jmiss mix-sensiela Mixzone u niggarantilkom jiena il-Julian Grishti qiegħed birra f'ħalqu għadha naħseb qed nistenna xi video żvork minn naħa tiegħu. Imma dak naraw ħada fit-8 Mark, kellna ġurnata twila llum flimkien l-ewwel gawdejna rajna l-ħibs
morna nieħdu platt ta' ġin tajjeb u mbagħad Issa nagħmlu norqdu. eżattament, spiċċajna rajna l-logħba issa fimni inti tmur torqod jien tfadal ġibti editing x'intella. Issa mor nara l-Ghost tan Next Gen tamma Eżattament. fuq Juventus Channel, għax dak naraħ minn ġol mobile. Tess li ma jxandarx normalment fuq it-televiżjoni. Le, mhux hekk voldiri nagħlqu l-programm tagħna l-lejla Mark. Nagħlqu għaw. Mela, il-lejli tajjeb u tuħsib jien Taħħa. narakom nhar il-ħamis għall-programm botta u risposta, però dil-ġimgħa segwuna il għaliex apart il-programmi tas-soltu se jkun hemm 4 timijiet tal-Formula 1 sekxfu l-karozzi u għalli jaslu l-karozzi l-ġodda se ntellawhom mill-ewwel. Jiġifieri hemm raġuni oħra għalfejn issegwu il-kamra sportiva matul il-ġimgħa d-dieħla. Il-lejli tajjeb kbieb u ħudu ħsieb.